Is-suspettat fil-qtil tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja, Jorgen Fenek, ta' informazzjoni ġdida lill-Pulizija waqt l-interrogazzjonijiet li għaddejjin li ma' informazzjoni tipponta lejn il-Prim-Ministru Joseph Muscat. Din l-aħbar kienet żvelata mis-sit Lavin Malta aktar kmieni matul il-jum. Preazzjoni l-Prim-Ministru qal li għadu ma raxxin tqal f'dan l-istatement li ta' Jorgen Fenek. Imet jinsisti li mhux se jiġi rikattat u jiċħad kwalunkwe allegazzjoni li qed issir. Kien Net News li żvela kif il-Prim-Ministru huwa mistenni li jirriżenja fis-sigħat li ġejjin għalkemm mhux magħruf eżatt jekk din il-mossa ta' Muscat kienet waħda sfurzata propju minħabba dawn l-allegazzjonijiet sieri ta' Jorgen Fenek. Joseph Muscat żar lill-President George Vella għalkemm s'issa għadu mhux magħruf x'kien diskuss u jekk tkellmux dwar l-intenzjoni tiegħu li jwarrab. Huwa mifhum li Muscat se jħabbar li se jirriżenja iżda mistenni jibqa' Prim-Ministru sakemm jinħatar mexxej ġdid tal-Partit Laburista biex jieħu postu bħala Prim-Ministru fil-ġimgħat li ġejjin. Skont is-sorsi tagħna jidher li sa jannar il-Partit Laburista ikollu mexxej ġdid u allura Prim-Ministru ġdid tal-pajjiż. Net News informat ukoll li tmien ministri lesti jirriżenjaw kemm il-darba Joseph Muscat ma jirfax ir-responsabil ta' politika u jwarrab immedjatament mit-tmexxija ta' Kastilja. Dan il-fatt kien konfermat minn aktar minn sors wieħed. B'kollox kienu 14 dawk li tkellmu apertament kontra Joseph Muscat fil-laqgħa tal-kabinet, iżduma 8 li b'mod formali waslu fl-aħħar ħinijiet xi forma ta' komunikat lill-Prim-Ministru. Intant nistgħu nikkonfermaw li l-meeting Laburista tal-Fgura ġie mħassar.